Fi Brussell komplet tiħraġ il-kritika qawwija lejn il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola wara li Chief of Staff tagħha Alessandro Chiocchetti inħatar bħala Segretarju Ġenerali l-ġdid tal-Parlament wara ftehim politiku li sar wara bibien magħluqa. Permezz ta' dan il-ftehim sigriet li t-leminija ta' Metsola tpoġġa fl-aktar kariga li għandha saħħa amministrattiva u salarju għoli fil-Parlament Ewropew bl-appoġġ ta' xi gruppi politiċi fl-istess istituzzjoni. Bit-tpattija għal dan esponenti ta' dawn il-gruppi politiċi qed jiġu premjati b'kargi għoljin permezz tal-ħolqien ta' Direttorat Ġenerali ġdid li nħoloq fil-Parlament Ewropew, Direttorat Ġenerali li mhux magħruf x'inhi l-utilità tiegħu. Il-Moviment Internazzjonali kontra l-Korruzzjoni Transparency International EU u The Good Lobby, organizzazzjoni li taħdem favur soċjetà pluralista, inklużiva u demokratika, kitbu ittra jibsa lil Roberta Metsola u lil Viċi Presidenti tal-Parlament Ewropew, illi fija kritikaw blaħrax il-ħatra ta' Chiocchetti u ta' dawn l-esponenti. Fl-ittra huma talbuhom biex iħassru dawn il-ħatriet għoljin u jipproċedu bi proċess ġdid li jimxi mal-prinċipju ta' trasparenza, tal-integrità u tar-responsabbiltà. Iż-żewġ organizzazzjonijiet għamlu ċara li jqisu li l-proċess kollu tar-reklutaġġ tmexxa b'nuqqas xokkanti ta' trasparenza u bir-responsabbiltà. Iddikjaraw li jemmnu li l-ħatra ta' Chiocchetti ma saritx b'mod ġust u trasparenti, sostnew li Chief of Staff ta' Metsola manifestament m'għandux l-esperjenza provata biex jimmaniġġja n-numru kbir ta' staff li hemm fil-Parlament Ewropew, bħalma għandhom il-kandidati l-oħra li applikaw għall-kariga illi l-kol kemm huma huma diretturi ġenerali fl-istess Parlament. Dan ifisser li Chiocchetti m'għandux il-kwalifiki meħtieġa u għaldaqstant mhuwiex adattat biex jaqdi dan l-irwol. Il-Transparency International EU u The Good Lobby argumentaw li fil-ħatriet il-Parlament mexa b'amministrazzjoni ħażina li tikkuntrasta bil-qawwi mal-pożizzjoni li ddikjara l-Parlament innifsu kontra li n-nies jintażlu minn fuq biex jitpoġġew f'pożizzjoni oħra b'influwenza politika. Intant il-ġurnal influenti politiku ħabbar li żewġ organizzazzjonijiet qed jippjanaw ukoll li jagħmlu l-ment mal-Ombudsman Ewropew dwar dan il-każ li Transparency International EU iddeskrivitu bħala każ ta' turija sfaċċata ta' korruzzjoni istituzzjonali li se twassal biss biex tkompli tiġi mminata l-fiduċja ta' ċittadini Ewropej fil-Parlament Ewropew.